Nhar il-ħamis li ġej se ssir it-tieni edizzjoni tal-konferenza dwar l-istat tan-nazzjon li se jsir mill-Uffiċċju tal-President. Waqt din il-konferenza mistenni joħroġ rapport dwar il-qagħda tal-Maltin li sar mill-istatistiku Dr. Vincent Marmara. Dan hekk kif sar stħarriġ fost iżjed minn 1000 persuna li lan tiegħu huwa li joħroġ il-ħsieb tal-Maltin u minn xiex jiġi influenzat l-aktar. Infatti biex nifmu dan aħjar fil-fond, ser nidħlu fuq diversi temi differenti kemm fuq politika, ambjent, l-importanza tal-familja wkoll li nafu anke ħareġ fl-istudju tal-2021 kemm il-familja għandha sem importanti anke meta nieħdu ċertu deċiżjoni tagħna. Hawnhekk Dr. Vincent Marmara qal kif f'dan l-istudju se jkun hemm bidla meta mqabbel ma' dak ta' sena ilu minħabba x-xenarji li sar fihom dan l-istħarriġ. Spjega kif dak ta' sena ilu ittieħed waqt il-qilla ta' restrizzjonijiet tal-pandemija u fis-sena ta' qabel l-elezzjoni ġenerali. Dan fil-waqt li l-istħarriġ ta' din is-sena sar wara li għaddiet l-elezzjoni ġenerali, it-tneħħija ta' restrizzjonijiet tal-pandemija iżda waqt żminijiet ta' sfidi internazzjonali minħabba il-gwerra fl-Ukrajna. In-nies meta insaqsuhom dwar diversi temi dwar diversi issues li ma l-iktar issues li qed jinkwetawhom, in-nies ħaj jiffukaw fuq dawk l-issues tal-kurrent u minħabba ovvjament il-diskussjoni u anke ħabba l-issue tal-inflazzjoni m'hemmx ġubu dik tħalli impatt fuq il-riżultati wkoll. Tkellimna wkoll mal-President ta' Malta George Vella fejn qal kif din il-konferenza se jkollha diskussjoni miftuħa minn diversi kelliema. Tid-darba jkun interessanti għal raġuni li issa mhux bdejt mix-xejn, issa dak ma xiex taqbel. Għalissa ħajkonna il-findings dak li sibna mis-survey d-darba ħajtqablu mal-bixriet li ħarġu mis-survey tas-sena l-oħra. Tajli għaliex interessanti. Interessanti fis-sens li ma ninsewx ikun għaddejjem minn żmien li ma kienx żmien normali bil-Covid u dak m'għandix dubju ħajrifletti ruħu fil-bixriet u fl-opinjonijiet li tkellmu fuqhom ħafna min-nies.